Wara li Ġesu għamel 3 sigħat imdendel mas-salib, huwa għajjat kollox mitmum u baxxa rasu u rat ruħu lil Alla. Minkejja li kien dispjaċut ħafna, Giuseppe min Arimatea li kien dixxiplu ta' Ġesu bil-moħħbi xtaq li jitfel lil Ġesu b'mod xieraq qabel ma tinżel ix-xemx u jibda l-jum tas-Sibt. B'qalbu muġuwa, Giuseppe mar għand Pilatu il-gvernatur Ruman biex jistaqsih jieħu l-ġisem ta' Ġesu minn fuq is-salib. Pilatu taħ il-permess u Nikodemu marru ħdejn is-salib bil-fwieħa u żjud biex jidilku l-ġisem ta' Ġesu għad-difna. Flimkien, Giuseppe u Nikodemu mfaxxaw il-ġisem ta' Ġesu, qedduh fl-iżgħar u tefgħu iż-żjud u l-ħwawar skont it-tradizzjoni tagħhom. Viċin il-post fejn miet Ġesu kien hemm ġnien li fih kien hemm qabar ġdid u vojt maqtuħ fil-blat. Il-qabar kien ta' Giuseppe stess u ħadd ma kien midfun fih. Giuseppe u Nikodemu għedu l-ġisem ta' Ġesu fil-qabar u qabel telqu għedu ġebla kbira fid-daħla biex jalquh. Qabel ma telet ix-xemx il-ħadd filgħodu, Marija Maddalena ġabret xi fwejjaħ li kienet ippreparat biex tidlek il-ġisem ta' Ġesu. Telqet malajr mid-dar tagħha u bdiet mixja lejn il-qabar. Iżda kif waslet, rat il-ġebla l-kbira mresqa u l-qabar kien vojt. Infixlet b'dak li rat u telqet tiġri b'kemm kellha saħħa biex tajt b'kollox lil Pietru u lil Ġwanni. Ħadu l-ġisem ta' Ġesu, ma nafx fejn qeduh. Hekk kif semgħuha, Pietru u Ġwanni telqu jiġru lejn il-qabar. Ġwanni wasal l-ewwel imma baqa' barra. Mingħajr ma ħasibha, Pietru daħal ġewwa u ra l-faxex u l-liżar li fihom kien qiegħed Ġesu. Il-maktur li kien fuq wiċċu kien għalih u mitni pulit. Hekk kif daħal Ġwanni fil-qabar vojt, ma femx mal-ewwel x'ġara, imma emmen li Ġesu qam mill-mewt. Mifxula b'dak li sabu, Pietru u Ġwanni telqu lura lejn djarhom. Marija li baqgħet hemmhekk ħdejn il-qabar għax ma marritx lura ma' Ġwanni u Pietru, bdiet tibki. Hekk kif ollit rasa, rat żewġ anġli lebsin l-abjad. Kienu bil-qiegħda fejn kien qiegħed Ġesu, wieħed in-naħa ta' siequ u ieħor in-naħa ta' rasu. Hekk kif rawha tibki, l-anġli staqsewha: Mara, għal xiex qiegħda tibki? Bidmuh f'għajnejha Marija qaltilhom: ħadu l-ġisem ta' Ġesu u ma nafx fejn qeduh. Hekk kif Marija daret biex tmur lura, rat raġel wieqaf warajha. Kien jidher raġel normali, imma dak fil-verità kien Ġesu. Hi ma għarfitux. Ħasbet li kien dak ir-raġel jieħu ħsieb il-ġinien. Ġesu staqsija: għaliex qiegħda tibki? X'qiegħda tfittex? Marija li ħasbet li kien il-ġennin qaltlu: jekk kontent li ħadt il-ġisem ta' Ġesu, għejdli fejn qedtu biex inġibu lura. Ġesu għajtilha bisimha u f'daqqa waħda ndunat li hu kien Ġesu. Hi qaltlu: Mgħallem, u niżlet għall-kubtejja ħdejn riġlejh. Ġesu talabha biex tmur tajt kollox lid-dixxipli tiegħu. Wara li semgħu dak kollu li qaltilhom Marija, id-dixxipli kienu miġbura kollha f'kamra magħluqa għax beżgħu li jagħmluhom xi ħaġa. F'daqqa waħda, Ġesu der f'nofshom fid-dar imsakkra u qalilhom: il-paċi magħkom. Huma ferħu ħafna li kienu reġgħu rawh. U qalilhom li issa kellhom il-missjoni li jwasslu l-aħbar it-tajba lid-dinja kollha u jgħallmu fuq l-imħabba kbira ta' Alla lejn il-bnedmin.